Della Salle fis-sezzjoni tas-sekondarja tinħossu l-importanza li studenti jesperjenzaw volontarjat. Fil-każ tal-Form 2, dis-sena fukajna fuq Dar tal-Kleru, bisħab mad-direttur tad-Dar tal-Kleru għandna ftehim li konna d-dati, konna l-programm ta' kif ħajitqassam il-ġurnata u jiġu 15 student min jeddhom li jaraw x'ħadd involvi l-ġurnata tal-volontarjat. Naħseb li huwa importanti li nitkellmu mal-anzjani għax ġieli jistgħu jħossuha waħedhom u jkunu jridu min jitkellmu. Jogħġobni ħafna il-ġnien taw għax jogħġobni n-natura, anke l-anzjani wkoll għandhom ħafna x'stejjer x'jgħidu u nismagħhom jieħdu pjaċir. Tuħu ħafna pjaċir hawnhekk, tilqahom mhux in-nies anke jilqgħuk huma. Ta' dar ngħidilhom nixtieq immorru bħala familja biex nismawhom l-anzjani u nismaw l-quddies l-aħħar li ġejt kien hemm Assis. Beda jgħid ħafna fuqu u fuq id-Dar ta' Kleru kif kienet fl-antik u vera ġbitni ħafna l-istorja kif għalaw. Illum it-tieni darba, Dar ta' Kleru, għadna ngħinuhom fid-dar, fl-għalieqi, kellna ċans nitkellmu mal-assessin anzjani u għalunna li kienu jaħdmu ġo ħafna knejjes u kien wieħed għalna li kien ħadem ġo s-sitta